Qed ikomplu jidhru b'mod mill-aktar evidenti l-effetti tal-greylisting fuq Malta u n-negozji Maltin. Dan hekk kif issa ġie żvelat li t-trasferimenti bejn il-BOV u l-HSBC qed jesperjenzaw dewmien ta' ġimgħa sabiex jgħaddu l-flus. Dawn l-iżviluppi kienu żvelati f'rapport ippubblikat mill-Malta Today bl-istess gazzetta tgħid li kumpaniji fis-servizzi finanzjarji qed jiġu mitluba li jagħtu dikjarazzjoni lil banek li huma reġistrati magħhom li mhumiex jaqdu klijenti bbażati f'pajjiżi li jinsabu blacklisted, jiġifieri mill-Iran, Sirja, Crimea, Nord Korea jew Kuba. Din il-miżura daħlet fis-seħħ b'effett immedjat. Qabel, dan il-proġess kien isir fl-istess ġurnata mill-Banek Maltin, bi klijenti jgħidu li dan id-dewmien ta' 7 ijiem u wisq tant li qed jaffettwhom b'mod negattiv. Madankollu l-Banek Maltin iridu jiżguraw livell ogħla ta' skrutinju fuq il-pagamenti li joħorġu. Mill-mument kif Malta spiċċat fuq il-greylisting tal-FATF, il-proċeduri normali ta' negozji f'pajjiżna kellhom jieħdu proċeduri ġodda, speċjalment fejn jitlu transazzjonijiet kbar ta' flus kontanti. Malta kienet tpoġġiet fuq il-greylist tal-FATF lura f'Ġunju li għadda hekk kif instabu nuqqasijiet fl-implementazzjoni ta' 3 aspetti importanti, partikolarment nuqqasijiet fil-ġlieda kontra l-ħasil tal-flus. U qabel jiġu indirizzati serjament dawn it-3 punti, Malta mhux se titneħħa minn din il-lista. Meta Roberta Bela kien ġie mistoqsi fejn wasal il-Gvern Laburista fl-implementazzjoni ta' dak li ordnat l-FATF, l-ebda dettalji ma nataw lanqas meta pajjiżna mistenni joħroġ minn din il-lista li tant qed tagħmel ħsara lin negozji Maltin.